Il-ħamis filgħodu fil-Palazz ta' Sant Anton żewġ nisa u żewġ irġiel ħadu l-ġurament ta' maġistrati ġodda quddiem il-President ta' Malta, Dr. George Vella. L-erba' maġistrati ġodda huma Dr. Noel Bartolo, Dr. Leonard Caruana, Dr. Lara Lanfranco u Dr. Elaine Merċieqa. Preżenti għaċ-ċerimonja kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela, il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis, il-Prim Imħallef Dr. Market Kuti, l-Avukat tal-Istat Dr. Christopher Soler u l-qraba tal-maġistrati l-ġodda. Dawn il-maġistrati nħattru wara sejħa pubblika wara li ġew marbla mill-Kumitat dwar il-ħatrit tal-Ġudikatura preżedut mill-Prim Imħallef. Dan il-Kumitat skrutinja l-applikantu suġġerixxa lista tal-aktar kandidati idoni l-President ta' Malta u dan għażel minn minnhom għandu jinħatar bħala maġistrat. Waħda mir-riformi kostituzzjonali ewlenin li twettqu fl-aħħar sena kienet tinkludi riforma fil-metodu tal-ħatra ta' mħalfin u maġistrati ġodda. Dan huwa proċess indipendenti mill-Gvern u differenti minn dak li kien isir qabel fosthom fi żmien Gvern Nazzjonalista fejn il-Prim Ministru kien jaqbad u direttament jażel hu lil min jaħtar ġudikant. Ftit tal-ġimgħat ilu wkoll il-President ta' Malta ħatar 4 mħalfin ġodda bl-istess proċess ta' sejħa pubblika.